Bejn l-2009 u l-2015, iġifieri f'6 snin, kien hemm kważi 300 każ ta' inġustizzja mas-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta. Każi li kienu konklużi mill-Ombudsman jew mill-Bord li nħatar apposta. Dan riżultat ta' sistema li kienet ħolqot inġustizzji kbar, meta lura fl-2009 il-promozzjonijiet tas-soldati kienu joħorġu meta jidhirlu l-kap kmandant u ġieli damu 5 snin. B'din is-sistema l-assessjar kien isir mill-uffiċjal ta' fuq is-soldat li faċilment seta' jilgħab bil-punti kif ritu, xi ħaġa li kienet toħloq ħafna allegazzjonijiet inġusti. B'differenza għal dak li kien isir fl-imoddi, issa hemm sistema ġdida, sistema trasparenti maħduma biss fuq il-meritokrazija. Infatti din is-sistema neħħiet is-soġġettività u issa soldat ikun jaf kemm jista' jġib punti f'kull eżerċizzju u kemm attwalment ikun ġab. Dan għaliex il-punteġġi qed jingħataw biss skont il-mertu tas-soldat f'dak kollu li għamel. Għal gradi oħra mbagħad li bejniethom ikun hemm qabża fir-responsabbiltajiet iddaħħlu korsijiet professjonali li jippreparaw lil dak li jkun għal grad li fih ikun se jkun promoss. F'dan ir-rigward għaddejjin diskussjonijiet bil-għan li ta' dawn il-korsijiet is-soldati jibdew jingħataw ċertifikat rikonoxxut anke għal meta jispiċċaw mill-forza.